Kulħadd għandu l-istorja tiegħu. Kulħadd xtaq xi ħaġa u ma ħadiex. Imalar, meta l-istorja tibqa' tirrepeti ruha. Tibqa' tambar kuljum. Tibqa' żommok lura milli tagħmel il-pass li jmiss. Ironika l-ħajja. X'jiswa li nitwieldu mbagħad nisparixxu hekk fix-xejn. Idbatija fuq iż-żgħir inqabbilha biss ma' daqqa ta' stallet f'qalb innoċenti. Ma xiex tista' taqbel aktar. Tipprova tgħin, ma xi kultant tikkrolla mingħajr ma trid. Tmur lura fil-ħsieb ta' dak li seta' kien. Iżda ma kienx. Le ta' hekk mhux fih. Inta fl-inħobbok lilek. Jekk taħseb li qed narak biss bħala logħba le m'inhix. Aha, tajjeb. Mela ħa ngħidlek Damien, iddeċiedi dak li trid. Għax jekk le din il-logħba li qed tgħid li ma teżistix tantemm ma jien.